ġew fit-tmiemhom is-16 il-ġurnata attivizmu kuxjenza kontra l-vjolenza domestika bit-tema nieqfu flimkien infiequ. Din il-kampanja kienet ilha għaddejja mill-ġimgħa 25 ta' Novembru li għadda. Tul dawn il-jiem saru diversi attivitajiet fil-komunità li inkludew anke sketches qosra l-aktar għarfien dwar is-suġġett u kif għandhom jiġu indirizzati sitwazzjonijiet bħal dawn. Dawn l-attivitajiet magħrufin aħjar bħala roadshows saru f'5 lokalitajiet differenti fir-Rabat, San Pawl il-Baħar, fiċ-Ċittadella Għawdex, il-Fgura u l-Gżira. It-tnejn filgħodu ġiet organizzata wkoll diskussjoni bejn dawk kollha li jħabbtu wiċċhom ma' diversi sitwazzjonijiet u anke li jaħdmu ma' dawk li għaddu minn vjolenza domestika. Il-Kummissarju għall-Vjolenza bbażi tal-ġeneru u l-vjolenza domestika, Samantha Paċ Gazan, semmet kif din il-kampanja kienet waħda li ħallit il-frott, però wkoll importanti biex ikunu indirizzati dawk il-problemi fejn anke hemm bżonn ta' aktar edukazzjoni. Fost attivitajiet kellna roadshows fil-komunitajiet fejn ilqajna numru ta' parteċipanti, persuni mill-pubbliku illi permezz ta' siltiet erba' produzzjonijiet artistiċi wassalna l-messaġġ differenti fuq forom differenti ta' vjolenza domestika u mhux biss vjolenza domestika imma wkoll vjolenza bbażi tal-ġeneru li tista' ssir anke fuq il-post tax-xogħol. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u d-Drittijiet tat-Tfal Michael Falzon għalli hemm bżonn impenn li għandu jsir mis-soċjetà. Fakkar f'dak li għaddu minnu anke tfal id-dar fejn dan jibqa' timbrat f'moħħhom u għalhekk ikun li tkun hemm protezzjoni ta' tfal b'saħħitha. Temmet il-16 ġurnata attivizmu fuq il-vjolenza domestika. Importanti imma li ħidma tagħna tibqa' dejjem matul is-sena kollha, rridu nibqgħu dejjem konxi li kull tip ta' vjolenza hija vjolenza ħażina. Aħseb wara meta dik il-vjolenza ssir fl-iktar ambjent suppost intimu li wieħed ikun jgħix fih. Is-Segretarju Parlamentari l-Ugwaljanza u r-Riformi Rebecca Poddiġieġ qalet kif isir xi jsir dejjem jibqa' xi jsir fejn għandhom l-obbligu morali u legali biex jgħinu lill-vittmi kif ukoll jaraw li dawk li jagħmlu vjolenza domestika jkunu anke edukati u jaraw li jkunu kastigati kif hemm bżonn. Lilin minn dawn 16 jum ta' attivizmu huma li nkomplu nimplementaw it-tielet strateġija nazzjonali dwar il-vjolenza domestika, nkomplu bil-kampanji ta' prevenzjoni u nkomplu bit-tisħiħ tar-riżorsi fl-entitajiet governattivi biex nipprovdu servizz aħjar lill-vittmi, nipprovdu servizz ta' riabilitazzjoni lill-aggressuri u aktar minn hekk nassiguraw illi kemm jista' jkun ma jkollniex aktar vittmi tal-vjolenza domestika. Marit il-Prim Ministru Dr. Lidja Bela qalet kif m'għandha tieqaf qatt id-diskussjoni biex jibqa' jitmexxa l-momentum għal dan l-istess għan. Irrimarkat li għalhekk flimkien iridu nibqgħu nkunu t-tarka ta' dawk vulnerabbli u jkunu għaddejjin minn dawn il-weġġat fejn kulħadd għandu d-dritt tal-imħabba mingħajr l-ebda vjolenza domestika. Dawn is-16 jum ta' attivizmu ħaduna f'lokalitajiet differenti, hemmhekk qajjimna għarfien, ġew preżentati numru ta' sitwazzjonijiet u dawk preżenti setgħu jiddiskutu. Jiena nemmen illi attivitajiet bħal dawn għandhom isiru matul is-sena kollha biex importanti nkomplu inqajmu aktar u aktar għarfien flimkien niġġieldu din l-isfida reali.